Street Talk, xejkun fih innovattiv. Street Talk pratikament ħajkun il-programm li jista' jiġi segwit online. Fejn is-soltu nkunu fi studio, dan il-programm ser ikun jgħid jiġi diskuss ma' mistieden li ħajkolli f'postijiet madwar Malta u Għawdex, u allura mhux se jkun hemm dak l-istage li ħajkun tas-soltu jiġri bħala backdrop, ħankunu għadin nimxu anke fil-karozzi, ħankun jgħid nimxu mal-mistieden tiegħi u ħankunu qed inżuru postijiet partikolari wkoll. Dan ħajkun fih ovvjament laqta politika fejn se niddiskutu suġġetti li jkunu kurrenti, suġġetti li joqgħdu nies. U naħseb li din hija xi ħaġa li n-nies ħajkunu għandhom pjaċir isegwu għaliex huma wkoll u probabbli ħajkunu diġà jew aġġornaw lilhom infushom mis-social media, mill-aħbarijiet, imma mbagħad fil-programm tiegħi se nkun qed nistaqsi dawk il-mistoqsijiet biex nwassal lilhom l-informazzjoni li għandhom bżonn kif li hemm ngħid jien in-nies imbagħad għandhom ikunu huma li jevalwaw u jiġġudikaw dak kollu li jkun intqal. Street Talk ħajkun il-programm tan-nies nixtiequ jien li ġimgħa wara ġimgħa ħajkun hemm mistieden differenti, temi differenti. U rridu ngħidu wkoll li matul din l-iskeda sar ikun hemm ħafna x'niddiskutu pratikament kif nibdew ħankunu din nersqu lejn il-budget u allura ħaniddiskutuh il-budget. X'imkien din l-iskeda wkoll se jkollna l-elezzjoni ġenerali li se tkun interessanti li ġimgħa wara ġimgħa fil-kampanja ħankunu din niddiskutu l-elezzjoni ġenerali wkoll. Flimkien ma' xhur soħra bħall-ambjent, immigranti, il-ħabs, il-marina u jkunu suġġetti li jkunu tal-ġurnata. Jiena xogħli hu li wassal it-telespettaturi dawk it-temi kurrenti importanti li nkunu dejjem maturi fid-deċiżjoni tagħna il-bord mill-partiġanizmu għandna nitkellmu l-politika vera biex kif inħobb ngħidem jiena dejjem inżommu li sem Malta il fuq ikunu kburin li aħna Maltin.